untom u tikbru fil-maturità tal-professjoni, tas-sena, tal-industrija li għalija preparajtu ruħkom u li l-toroq tal-ħajja se twassalkom fiha, inkluż il-politika, dejjem tfittxu it-toma bnina ta' min jagħmel is-sewwa u jaħdem għall-ġustizzja. Qegħdin ngħixu f'dinja ta' vjolenza inawdita. Ejjew nitolbu li aħna nkunu dawk li mhux inqaċtu s-siġar imma li nħawluhom. Kien dan il-messaġġ ewlieni li wassal l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna il-ġimgħa filgħaxija waqt qudiesa ta' Rat il-Ħajr lill-Alla għall-gradwati l-ġodda tal-MCAST, qudiesa li saret fil-Bażilika tal-Madonna tal-Karmnu il-Belt Valletta. L-Arċisqof għal dan preferenza għal dak li ġara fil-Pjazza tal-Mosta fir-rigward tas-siġar fejn permezz maħruġ mill-lera kienu ser jitqaċċu 12 l-siġra tal-fikus. U għalkemm is-Sindku tal-Mosta wara pressjoni kbira li saret minn numru ta' attivisti għal permezz ta' post fuq Facebook li mhux ser jiġu mqaċċa, il-ħsara kienet diġà saret kemm għall-ambjent kif ukoll għas-saħħa tan-nies u l-biodiversità. Waqt l-omalija l-Arċisqof appella liż-żgħażagħ preżenti sabiex ma jħarqux iż-żożija tagħhom imma igawduha biżvilupp ta' maturità. L-Arċisqof temm billi mill-ġdid awgura lil dawk kollha li kienu preżenti. Kif ukoll irringrazzja lill-ġenituri, il-qraba u lill-allima tal-kulleġġ tal-MCAST tal-ħidma stewja tagħhom.